Silêncio, o condado de Luifa. Em 100 anos de Catarina de Mec, da Ferrari. Marata Hamza Orbay Sena, Liteix Bed Valletta, om de Luifa. Ta' farfeġġejt arrestata, u xejn l-akkuża kontrik? Ma nafx, u l-għad għas nistan immaġina. Għaw xejn jess laqalu li jinti għamil ġisħarijiet. Dawn ix-xedda din jikbu, għaxin qatt m'għamil dawn l-affarijiet, dawk li qalu hekk huma l-edewa tiegħi. Ġieri kellek x'taqsam ma' din it-tribunal qabel illu? Xi 25 sena ilu, kont ġejt akkużata bisħarijiet, u kienu anke dawn it-tortura. Xi drabi oħra kont ġejt nakkuża li l-innies jew ir-rapport ta' nisotra. Iżda għadda ħafna żmien u ma niftakarx sewwa. Fid-dar tiegħek sibna ħafna affarijiet li għandhom xi ħsnu mas-affarijiet. Dawn għalfejn kontu żagħhom. Sa fejn hemm jien? Ma kellix xejn x'jaqsam ma' dawn mas-affarijiet f'dari. Iżda jew x'tieli li stajtu sibtu nużhom biex inħawar l-ikel u għal xejn iżjed. Se nibdew il-każ. Insejjer l-ewwel biex tixed lill-betta Galja li toqgħod il-Belt Valletta u li hija arma ta' Franċesko. Ejn l-Inkwiżitur dak kollu li taf. Xi erba tiegħek ilu waqt li kont sejra lura tal-minna toħti Tereża. Din qalet li Katerina li hekk ma nuq oħra bħala ta' Verani, offritilha li xejja għamilu ġieħ taraf li kien ilu jidejja għal xi xrub. Tereża ċċettat Teħamu li Katerina kellha tmur id-dar tagħha. Poġġitilha jgħidha fuq ras Tereża u bdiet tkellmet xi ħaġa minn taħt l-irsib. U waħtin ma setax tifhem. Wara ftit bdiet tafet xi xejjex u tħallatam ma xi traf li ġabet magħha. Imbagħad derket nasoħħi b'dan il-wieħed u qaltilha li kellha tibda tagħmel hekk għal ġimgħa u ġarret ħames qabel ma rikjiet kull jum ġieħ Santa Lena. Dan kollu Katerina talbiet ta' żewġ skolti. Jiena ċanfart lill-oħti tal-li għamlet dan kollu u ġejt nirrapporta. Qed nagħmel dan għax naf li dak li sar u ħażin u mhux għax għandi xi ħaġa kontra Katerina. Issa nsejjaħ lil Paula Esposito, il-Marta Alton, ukoll mill-Belt. X'għandek xi tgħid? Ġiġa t-nejnin u bħadda ma rejt ma Katerina d-demek. Ferħ taqni, ma t-sindek għafna, għax id-dilet ma raġa. Ġiġ muri, u għad n-dijet il-battelli, jek konti ma n-dilet ma raġa li għolej, i għad n-dilet biex ikun l-ultan, kelli borsa li biex għarok nos. Nos il-dek. U għemmek ma biex għera biex faħt l-għarja. Kif li għawwalajja, dak kif t-sef, di raġa kien fiħi ġilura. Mela ma t-jibqajtu, u għara u għawwalajja. Issa nsejjaħ l-akkużata Katerina Dimek ta' Ferrari, mara ta' 45 sena li tgħix waħedha mill-Belt. Katerina Dimek, x'għandek xi tgħid dwar dawn l-akkużi kontrik? Brim wieħed u ieħor, xi xalejn ilu għad ta' dar tiegħi Paula Esposito. Jiena rajt għandejqa għax kien telaq ar-raġel għalhekk biex niċċajtet tilha biex tfaxxi wera b'sarib it-toroq. Mux tkun taf jek ux t-tirġan ġama raġa li jolem. U peress li ma konċ naf jek Paula għadit nix bisterjetta li jolem. Ġejt nejtan kollu għax Martin E. U konfessur ta' nifarid biex nġi għam. Issa nsejja li l-Pietru għattart. Merkat ta' 40 sena minn Borna. Tmessin ilu, tmessin ilu t-tisa tijaj Karla, kella raġa t-taqqamri t-tgrabi. Kella ħafna d-dini u kien għed jom ġisbu kol. Imma li tabdi tabib u għamil dak kull għalila. Iżda raġa xoħtu ma baqa maqa li bxal laħjar. Ma tara ekka għake kħarġa sabit li l-wahda mana jisima Katerina Ferrari li imma rrufa li taħt fejja l-nis bħafna xejja. Fin Katerina għalit t-tifla t-tijaj, xie ġibila bieċa ħwajja xin ta' raġa. Kma bo traffa minn xaħlu u bieċit minn d-frek. Bar minnek, bħatit bħatit Twitter xi wara tarbus biss u xi buda bus. Karla hekka ma kemmarx kollox għand Katerin. Din qallit kollox u nar u ġidet melħ. Trab ta' lajt u xi affarijiet oħra. Wara tas kollox lil Karla li kellha tagħti dak l-ilma lir-raġel biex jorbu. Hija ma tiżda kif kollu ta' xejn
fil-raġel baqa' marit għal ħafna żmien wara. Sirna f'kollu li qed tagħmel it-taljan. Jismu Fabio Carducci. Mara għandha mistaqsija x'għandu jagħmel biex ma jkibx fil-lok ta' kajdi. Jemtu biċċa drab żgħar marbuta ma' biċċa karta miżbugħa ħadwa. U qatlu li jekk iġorra dejja fuq hu, żgur li jirbaħ. Iżżew xorti baqa' jitlef u għalhekk neħħa kollox. Issa nsejjaħ li Giuseppa Zobardi ta' 26 sena. Il-marra fi tifum il-bergu. Ijeda hawn minn jedda. Xi seba snin ilu, waħda marres ma' Katarina ta' Ferrari, għalli biex fajra sit raġel li jħobba, din għandu sit qasrija li fija jkun hemm imħawla xi tla' sar ħabba. U fija titfa tibda b'kuċiet u tkun sikkina bil-mangu sfert. Indef rasa t-isfert. Katarina għalet ukoll li biex inżomm dejjem fuq il-biċċa palamita mxarba bil-mangu kbira. Fis-sens żmien qalet li ukoll laża xi tkun ukoll ġibta l-isbalja tal-art waqt il-qdieta. Qalet li ukoll biex tixtri xema ġdida u nħallok u nher fil-waqt id-dur. Dur dawra, tort ma' n-nar u s-tfal mer. Dan kollu biex mara s-sitraġe li jħobba tal-parin tagħha i tal-bifri t-ġiera. Wara t-tmien snin, nasa fuq kollox li jagħmel, nigżitni kuxjenza għalhekk qed nisqal kollox. Issa sejja minn Marija Boġejja ta' 29 sena. Il-mara ta' Marko minn Napli. Din ikolġu ta' għonek minn jedda. Xi seba' snin ilu, il-raġel li kien fuq ix-xinni tal-Ordni ta' San Juan biex jiġġieldu kontrattolok, iżda hu kien qed jibżgħu li jweġġa' jien intlaqat minn ġitier ta' għandna tan-nar. Għalhekk jien hu marra flimkien qatt Katarina ta' Belani. Din meta saret tabbi problema ta' żewġi qalu biex ma jinkwieta xejn. Qabret xi biċċi tal-wera minn qasrija li kien hemmhekk. Ripetom tiċċa karta, għalqitom tiċċa drab u għalet ċitar fuqhom. Wara ftit tagħhom miż-żewġi u qalt li jekk jiżommhom fil-profitta li kellu frasi u għad ma kien se jweġġa anke jien intlaqat minn xi tir tagħna tan-nar. Issa sejjaħ lill-avukat difenżur Federico Azzopardi. Jien ġiet dawn ix-xhieda biex jgħidulna dak kollu li jafu dwar Katarin. L-ewwel xutieri huwa Carlo Zammit, negozjant ta' drab ta' 40 sena mill-ber. Taf għalfejn jeta' un. M'għandix biex fejn idea. Taf għal Katarina ta' Ferrari. Il-Katarin nafa għax tqol si triq tagħna. Nafa bħala mara ħfina li tgħid xogħlilha u dejjem tara x'għandek biex taqla xi ħaġa x'tieħor. Ġieli rajta wkoll hemm titqalbi fil-Prinza tal-Franġiskani u sa fejn ħin mara tajba. Ix-xhud li jmiss hija Ġanna Bonnici. Bejja tal-ħub ta' 35 sena u kwar mill-ber. Ta' fejn qiegħda hawn? Le, ma nafx għalfejn. Ta' fallu Katarina Ferrari. Min għalija Katarina toqgħod sit l-isfel mill-kanzunina. Minn fejn il-bir il-ħun tien. Naħseb li l-mara fqina għal xejn tistenna wara n-nies. Ħalli tieħu li żied sud ir-ħis. Fil-fatt jien ġieli tajta xi ħub xejn biex ikollha x'dikol. Ġieli rajta wkoll biex biex tgħid wieġ tal-qotol li taħdem l-istess. Ma nafx hekk tismax quddies jawlek, iżda dejjem rajta ġibruha tajja. Għandna fil-Katarina żmien twil. Tgħix waħda f'kamra waħda u taqra x'tikol billi tara x'ikollhom bżonn in-nies u taqdihom. Tgħix ħajja fqira u m'għandix tfal sa fejn naf jien tgħix ħajja tajba u tfittex li tgħin li dak li jkun. Inti Katarina Demek, marufa ħjar bħala Taverani, mara ta' 49 sena minn Belt Valletta. Skont ix-xhieda mresqa kontrik, ġejt misluba ħafna li mort kontra tal-ħin isfrani, billi użajt il-maġija. Wara li ħsibna ħafna fuq il-kastija, wasalna din il-konklużjoni. Bħala b'pattija li żbar tiegħek, inti għandek mort pellegrinaġġ ħafja lejn is-santwarju tal-Madonna tal-Grazzja ta' Ħaż-Żabbar. Kif ukoll tqerd titqarbel u tgħid ir-rosarju kull nartasib għal erba' snin.